F'dawn l-aħħar sentejn il-Gvern kien kapaċi jwettaq dak li wiegħed u iktar. Iżda dawn ir-riżultati ma ġewx mix-xejn, kienu frott ix-xogħol ta' Gvern Habriki. Hekk saħaq id-Deputat Prim Ministru Lewis Grech waqt intervista fil-lokalità tas-Siġġiewi. Wieħed induna jekk wieħed iħares jgħid imma saru tant miżuri għax niddubita jekk kien hemm gvern. Qed ngħidu b'mod oġġettiv għax wieħed irid jarana b'mod oġġettiv. Wieħed irid lilna jittestjana fil-verità jekk hux veru li qed ngħidu. U min qed jismanhom u min qed jarana ikun jaf jekk aħna f'da sentej għamilniex iktar minn kważi kulinkwa gvern li qatt tagħmel f'sentej. Huwa sostna li dan il-gvern telaq minn sitwazzjoni ta' staġnar ekonomiku. Iżda issa, għal kontrarju ta' dak li kien ibeżża l-Partit Nazzjonalista, pajjiżna sar wieħed mill-aqwa pajjiżi fiż-żona euro. Minkejja riżultati li ntlaħqu sissa, Grech sostna li l-gvern mhux se jistrieħ fuq li kiseb sissa. Huwa qal li l-gvern qed jistenna li sa ftit ta' xhur oħra l-investiment f'pajjiżna jaqbad ritmu qawwi, tant li fi żmien li ġej pajjiżna jsaħħaħ ir-rata ta' esportazzjoni tiegħu. Id-Deputat Prim Ministru fakkar li sal-anħar tal-2014 il-Gvern kien irnexxielu jwettaq iktar minn 50% tal-programm elettorali fil-waqt li qed jikseb riżultati ta' suċċess fil-qasam tal-enerġija u tas-saħħa. Żewġ oqsma li minkejja l-importanza tagħhom fil-pajjiż kienu jinsabu f'sitwazzjoni falluta. Madankollu l-Gvern mhux qed jikkonċentra biss f'dawn l-oqsma għaliex is-soffi kollha tas-soċjetà ikunu mħarsa permezz ta' baġit soċjali li jara li qassam il-ġid ekonomiku li qed jinħoloq ma' kulħadd. Lewis Grech wiegħed li l-Gvern permezz iktar miżuri soċjali se jkun qed jindirizza l-iktar oqsma li joltu lin-nies vulnerabbli tas-soċjetà. Għaliex is-suċċess ta' dan il-Gvern, sostna Lewis Grech, jitkejjel bil-fiduċja tal-poplu kollu u għalhekk ħeġġeġ li l-poplu joħroġ bi ġaru jivvota tleġġimat oħra fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. U naħseb li l-kredibilità tagħna tiddependi ħafna fuq dak li aħna wieħed ma jistax waħd li nkunu għamilna, wieħed ma jistax era vakum, mhix kwistjoni li jiġi l-elettorat u jiddeċidi sempliċement fuq ix-xejn li ħajtik il-vot tiegħu. Jtik il-vot tiegħu għax jemmen li inti għandek kredibilità, li inti relevanti.